Prim Ministru, il-biraħ inti ċħat l-kumpanija jgrantija tiegħek jew ta' xi membru? U ħanerġa' nżid jew kienet xi darba tiegħi, jew kelli xi darba xi kumpanija x'imkien ieħor. Jew għandi xi kumpanija. Il-permutations kollha tista' tagħmilhom u nixħadu. Orrit, mela qed tagħmel dik id-dikjarazzjoni, però naħseb taqbel miegħi li n-nies fil-verità jimpurtom mhux ta' min mhijiex il-kumpanija jgrant iżda ta' min hi. Allura ippermettili nerġa' nsaqsik, ta' min il-kumpanija jgrant? Kien hemm dikjarazzjoni fil-gazzetta ta' min qal li huwa tiegħu il-kumpanija u naħseb Simon Busuttil jew inti wkoll la darba tagħmlu programmi fuq hekk tistgħu tgħid alla ħares ma tafux ta' min u qed tagħmlu dan il-hype kollu, jilli nista' ngħidlek hija li żgur mhijiex jew ma kinitx la tiegħi, la tal-mara tiegħi, la tat-tfal tiegħi, la tal-familja tiegħi. Ma kien hemm dokumenti fejn intqal it will not be for Nexia BT for BT Brian Tonna, jiġifieri hemm dokumenti li ħarġu. Sil Nexia BT, grazzi. Usually the strategy has been to completely ignore anything that Daphne Caruana Galizia writes or alleges. Why the change in why? It was a wrong strategy. It was a wrong strategy, and I will not allow anyone to tarnish my reputation. So it's a lie. It's an outright lie. Prime Minister, how can you be taken seriously when it comes to offshore companies when you allowed Conrad Mizzi and Keith Cambria to retain their post now? Well, as seriously as your publishing house can be taken for advocating transparency and not publishing its own reports. Tista' tweġiblu l-mistoqsija Prim Ministru flok ma tattakka l-medja. Ma taħsibx kont qed tħawwat l-ewwel qed illi mija ta' Brian Tonna għandek għajtek sorry. Imbagħad qed illi ma tafx ta' min wara ftit ġimgħat. Issa llum qed terġa' tgħid li ta' Brian Tonna ma taħsibx daqsxejn qed tħawwat li mhux. Naħseb inti qed tħawwat kif ħawwat Mario, mhux ħanejlek inbislidi għax ma naħsibx li tikdeb outright. Meta qed li Ministru Chris Cardona għal ħaġa kien qal oħra. Jiġifieri ħu paċenzja. Dik hija jien fuq il-fatt li l-ewwel qed li ta' Brian Tonna, mbagħad qed li ma tafx ta' min issa terġa' tgħid li ta' Brian Tonna. Ma taħsibx dan ta' ħawit. Jiena tistaqsik fuqek u mhux fuq Chris Cardona, ġifieri jekk tista' tweġibni għal dik il-mistoqsija napprezza. Jien naħseb qed ħawat inti bir-rispett kollu. Le hemmhekk qed. Le. Fattività politika l-ħadd fil kont qed hemm isfad fuq l-abjad ta' min tirreferi għal Brian Tonna. Mbagħad il-bira qed li ma tafx ta' min llum qed terġa' tgħid li ta' Brian Tonna. Jekk da mhux taħwit mela x'inhu taħwit, Prim Ministru. Grazzi, trid tisma' tweġiba. Okay. Jienet mal-ewwel li hemm miktub iswed fuq l-abjad ta' minni. Jekk trid id-dettalji għal min kienet jew mal mhix kienet jew ma tafx ta' minni. Jew x'qed tgħid inti. Dik li tissaqsi lil persuna li qed imbagħad qed li ma tafx ta' minni, Prim Ministru. Ħanipprova l-aħħar attentat biex iwieġeb. Dak ħanifċaqla. Fl-aħħar attentat prova wieġeb lil mistoqsija, Prim Ministru. Can you answer mine as well? No, I answered yours. L-aħħar attentat tiegħi jien diġà tkellim ċaru tont li qed li hemm miktub ta' min il-kumpanija. Inti qed issaqsini issa fuq dokumenti li qed tgħid li hemm. Dik issaqsi lil persuni konċernati li nista' ngħidlek ċaħda kategorika li l-kumpanija jew xi kumpanija mhux dik biss, kwalunkwe kumpanija oħra qatt kienet tiegħi, hija tiegħi, jew tal-familja tiegħi, jew tal-mara tiegħi, jew tal-tfal tiegħi. Sejtu Konrad Mizzi ta' minni grant. Two top officials had companies in Panama. Can you understand people's suspicions? Publish your report and I will answer it. Prime Minister. Ministru, għad saqsejtu l-Konrad Mizzi ta' minni grant u għalix ħatqpa ma tistaqsix. Thank you.